Dorin għanda nuqqas ta' smih. Grazzi għat-teknoloġija provduta minn Vodafone u l-Fita, il-ħajja tagħha saret aktar faċli. Dorin edha fuq wieħed mill-smartphone plans ta' Vodafone li għajna tuża l-potenzjal massimu tat-teknoloġija eżistenti. Ma' Vodafone, telefonati bil-video u ma' l-istess prezz ta' telefonati bil-vuċi u dan jgħin lil Dorin tikkomunika aħjar mal-familja u l-ħbib tagħha. Mill-użu tal-mobile u l-iPad fuq teknoloġija 3G, għall-użu tal-mobile Wi-Fi, Dorin jirnexxielha żomm kuntatt ma' kulħadd kull fejn tkun. L-smartphone plans ta' Vodafone jinkludu telefonati u SMS b'xejn lejn il-numri ta' Vodafone biex il-komunikazzjoni tkun aktar aċċessibbli u orħos għal kulħadd.